Rachel Grech, l-infermiera li kienet l-ewwel persuna f'Malta li tlaqmet kontra l-COVID-19 ħadet it-tieni doża tal-vaċċin tal-Pfizer u issa hija kompletament imlaqma kontra l-virus. Din ingħatatilha 3 ġimgħat eżatt wara li ħadet l-ewwel doża. Meta kienet ħadet l-ewwel doża, Grech kienet għaddiet messaġġ ta' tama lil Maltin u lil Lawċin kollha u appellat biex kulħadd isegwi l-eżempju u jieħu l-vaċċin kontra l-COVID-19. Bit-tilqima tat-tieni doża ta' Rachel Grech ifisser lin-nies li diġà ħadu l-ewwel doża se jibdew jieħdu t-tieni waħda dalwaqt hekk kif Malta qed tlaqqam iżjed nies. Fil-fatt informazzjoni li ħarġet turi lil Malta fit-tieni post wara id-Danimarka fl-akbar ammont ta' nies li diġà tlaqmu kontra l-COVID-19. Sa għada Malta mistennija tilħaq kważi triplu tal-medja Ewropea fit-tilqim. Dan hekk kif fil-waqt li l-medja Ewropea hija 1% tal-popolazzjoni, sa għada Malta se tkun diġà laqmet 2.7% tal-popolazzjoni. Intant fil-mati juru kif il-proċess ta' tilqim qed isir b'mod kajman u organizzat hekk kif barra numru ta' ċentri tas-saħħa madwar pajjiżna tul il-jum tal-Ħadd ma kienx hemm anzjani jistennew biex jitlaqmu, iżda qraba li bqgħu jistennew barra waqt l-appuntament. F'xi waqtiet deru wkoll ħaddiema taċ-ċentri tas-saħħa li ħarġu għall-anzjani li jkun imisshom it-tilqima u jeskortawhom huma fil-klinika. Fl-ebda mument ma jidher li kien hemm kjuwijiet.